Stewart Healthcare tilfet kawża kontra l-Kummissarju għat-Taxxi wara li dan ħa passi bilan li Stewart Healthcare tħallas it-taxxa dovuta minnha. Il-Kummissarju għat-Taxxi kien ħa passi sa mis-sena li għaddiet biex iħares l-interessi tal-Istat u dasa minn qabel is-sentenza tal-qorti dwar il-konċessjoni tal-isptarijiet. Iżda Stewart ikkontestat il-passi li ħa l-Kummissarju għat-Taxxi b'mod partikolari l-mandat ta' sekwestru u fetħitlu kawża. Fost oħrajn qalet il-mandat ta' sekwestru eżekuttiv fil-konfront tagħha kellu jiġi mħassar. Saħansitra Stewart qalet ukoll il-Kummissarju għat-Taxxi aġixxa in mala fede. Il-Kummissarju rrifjuta din l-akkuża u oħrajn u qal li proċeda l-mandat ta' sekwestru eżekuttiv biex jisalvagwardja drittijiet tiegħu, jinforza t-titolu eżekuttiv tiegħu kontra Stewart u ħalli b'effett tal-mandat ta' sekwestru eżekuttiv il-ħlasijiet dovuti jiġu depożitati taħt l-awtorità tal-qorti. Dan hekk kif dak dovut kien jaqbeż 36 miljun euro. Wara sentenza tal-qorti li ħassret il-konċessjoni, il-Kummissarju għat-Taxxi kompla jieħu l-passi biex jesiġi li l-interessi tal-Istat ikunu mħarsa. F'sentenza estensiva l-qorti qalet li f'dan ix-xenarju ma tarax li tista' ssib mala fede fl-aġir tal-Kummissarju tat-Taxxi u rrifjutat it-talbiet ta' Stewart.